Jekk iċ-ċifri dejjem jikbru ta' dawk fl-ilma mitfunin, saret ħaġa li tant drajna u ninsew li dawk bnedmin. Il-kundanna waħda tagħhom li l-ġilda b'kulur skur, bla ma nifmu li qrabathom jerqu f'baħar ta' dulur. Spiss ninsew li Maltin bħalna għadni forsi ma jurux, qed jissiltu ma' mewġ ieħor biex fil-faqar ma jerqux. Min isofri il-ġustizzja fuq ix-xogħol jew għat-twemmin, qiegħed jereq mingħajr ilma u smatar minn klandestin. Wasal iż-żmien Maltin wawxin, mod solidari ma' xulxin, nuru bil-fatti li d-destin nistgħu niblu għal-maħqurin. Wasal iż-żmien Maltin wawxin, ma nifsawx niġu magħdudin favur nies bħalna miftumin mid-dinjità tagħna l-bnedmin. It-tbatija tal-maħqura ta' min hu emarġinat, m'għandix tkun indifferenza t'egoizmu intenzjonat. Kulħadd għandu dritt li jkun ħolqien tal-dinjità, ma nistgħux naqgħu nqumu għaliex ngħixu f'kumdità. Wasal iż-żmien Maltin wawxin, mod solidari ma' xulxin, nuru bil-fatti li d-destin nistgħu niblu għal-maħqurin. Wasal iż-żmien Maltin wawxin, ma nistgħux niġu magħdudin favur nies bħalna miftumin mid-dinjità tagħna l-bnedmin. Minnu minnek jiddependi jekk id-dinja tkun xaħjar, jekk inneħħu l-ama tagħna biex naraw ftit aktar ċar. Wasal iż-żmien Maltin wawxin, ma' solidari ma' xulxin, fatti li d-destin nistgħu nibdlu għal-maħqurin. Wasal iż-żmien Maltin wawxin, ma nistgħux niġu magħdudin favur nies bħalna miftumin mid-dinjità tagħna l-bnedmin. Tagħna l-bnedmin. Wasal iż-żmien. Grazzi.